allora fi studio grazie tal-li tibqgħu seguna u grazzi ħafna tal-li wkoll grazzi għall-għanuna tagħkom erġajna ġejna ikkonfermati bħala l-aktar programm popolari wara nofsinhar Kalamita tul dawn il-15-il sena dejjem rewaħ l-udjenzi fejn jitru programmi missija sas-sitta ta' flaxija, anzi minn nofsinhar sas-sitta ta' flaxija u allura dan kollu aħna nistgħu nagħmluh grazzi għall-appoġġ tagħkom. Din is-sena partikolarment kontenti ġer Alfred għaliex mhux tal-li erġajna konfermajna l-udjenzi tagħna però tal-li zidna ma dawk illi kellna, jiġifieri grazzi lilkom li qegħdin hemmhekk u tagħtuna l-appoġġ tagħkom kontinwu. Mejl fuq Stefani issa nilqa' lil Rupert ġifaj nagħtu xi ħeħta artistika issa lit-trasmissjoni tagħna għaliex Rupert huwa artist bravissimu. Grazzi. Kif inti Rupert? Tajjeb. Illum ġejt biex tkellimna ftit dwar il-ħajja tiegħek, dwar il-passjonijiet tiegħek, dwar il-mod kif jgħix artist professjonali. Jgħix bħalma jgħix kulħadd kollu ġobb, ġifieri nkun filgħodu nibda naħdem fuq il-proġett li nkun qed naħdem, meta ngħajja nieqaf nikollu norqod bħal ħadd ieħor. Jien mill-ewwel għatlek jiena ngħejra l-ħajja tiegħek għaliex tantu sabiħ li inti tista' tgħix fuq dak li tħobb tagħmel. Huwa lussu hekk kbir. Huwa lussu hija inqisni bniedem iffurtunat minn dak l-aspett. Biss wara tkun jekk numru ta' snin tagħmel dak it-tip ta' xogħol imbagħad dik il-maġija li tħossu qed tagħmel xi ħaġa tant differenti tispiċċa mbagħad tiġi ħajtek u bħalma ta' tbiddel xogħol wara tkun għal qalbek u mbagħad wara numru ta' żmien numru ta' snin tidraħ u jkun parti minn ħajtek. Illum xorta waħda ma nimmaġinanix nagħmel xi ħaġa oħra, jiġifieri għamilt snin twal fajt nagħmel affarijiet oħra, illum ma nimmaġinanix immur lura u nagħmel affarijiet oħra. Dikun filgħodu u nqot niġġielet mat-tila. Fil-fatt inti qabel kont taħdem bħala interior designer żvera? Iva, għamilt kważi 15-il sena naħdem bħala interior designer, għamilt numru ta' proġetti madwar Malta u anke xogħlijiet barra għamilt u mbagħad ftit-ftit bdejt naqleb minn proġetti ta' design, bdejt innaqqas il-proġetti ta' design tiegħi u nżid iktar l-artista, kien fl-aħħar ħadd deċiżjoni għad minister l-artista. Kienet ċenġa gradwali, mhux. Id-deċiżjoni kienet konxija, ġifieri kienet deċiżjoni ħan nagħmel hekk biex nasal f'dak il-punt. Wara numru ta' pjuttost qisu sentej li bdejt innaqqas id-design u nżid l-arti mbagħad wasal fi-stadju fejn qed se jew nagħmel il-qabża jew nkella ma nagħmel qatt. Għamilta u mullum ma jiddispeċinix. Rupert, minn jafek ma jgħatlekx Rupert, jgħatlek mod ieħor. Ej, eħe, u għaw numru ta' nis jafumni mod ieħor ukoll. Ħafna nis jafumni bħala Bertu. Nifferma bħala Bertu ukoll il-kartuns tiegħi għax nagħmel il-kartuns għal Malta Independent on Sunday. Insomma. X'inhi raġuni ma li tifferma Bertu mhux Rupert? Ma nafx. Daw il-kartuns. Naħseb għax Bertu u Rupert mhumiex l-istess persuna, naħseb Bertu huwa l-verżjoni politika tal-artist. Naħseb kull artist huwa pjuttost politiku wkoll, għandna nagħmlu ħafna statements fix-xogħol tagħna, naħseb il-verżjoni politika tal-artist Rupert huwa Bertu. Sewwa, jiġifieri hemm aspetti differenti tal-karattru tiegħek u tħobb tqiegħdhom ftit ġo kompartimenti grazzi għal dawn l-ismijiet, le? Iva, naħseb l-isem huwa timbru għal kollox, kif iżgħat xi ħaġa tiegħek isem tajta ħajja. Jekk għandek anke biċċa statwa żgħira u tajta isem, ir-relazzjoni tiegħek magħha tinbidel. Ġifieri, iva, konvint. Naħseb l-isem huwa dak il-ħaġa li jagħti l-ħajja lill-oġġett. Prova jekk għandek xi ħaġa għalbek tiegħek isem, ħafna nies għandhom ismijiet għal karozza, għandhom ismijiet għal xi pupu partikolari, għandhom isem. Meta tkun tfal dejjem tagħti l-isem l-affarijiet li mhumiex ħajjin. Ġifieri, u titrattom bħal oġġetti ħajjin. Aw min jgħid li anke meta inti xi ħadd jagħtik isem, pereżempju, jekk huma kom issejk semmek f'ċertu mod, dan jikkondizzjona wkoll il-karattru tiegħek, taħseb? Ma jista' jkun. Pereżempju jien isimni Corazon. U isem partikolari ħafna, xi kultant ngħid kieku jien jisimni Marija jew xi ħaġa forsi mhux daqshekk partikolari, forsi l-karattru tiegħek kien ikun ftit differenti. Li kollok naħseb isem daqshekk partikolari, naħseb jgħinek tispikka ftit minn dejjem, ġifieri tkun tfal u kulħadd jismu Marija, tfajliet u waħda minnhom jisimha Corazon, naħseb tispikka le ġifieri. Hekk naħseb, hekk naħseb. U forja meta kont żgħira kienu jaqbdu xi ftit miegħi fuqha. Li tispikka ma jfissirx ma jaqbdux miegħek. Ekku. Mhux dejjem hemm affarijiet pożittivi, ġifieri marbutin ma dal-affarijiet. Jgħid Rupert illi artist jgħix ftit jew fid-dinja
tijaw? Per esempio, inti ma tarax television? Ma naħsibx li ftit jowis, naħseb artisti jgħix fid-dinja tijaw fustok, memx ftit jowis. L-artisti għandhom it-tendenza jkunu fid-dinja li jom. Jgħuħet minn dawk li television ma narax. U l-lum vera faċli ma tarax television, għax jekk irid nara program televiziv partikolari nistara raħu. Fuq television ma tarax, fuq l-internet imbagħad tissegwi. Iva, jiġru ħafna affarijiet li ġiraw fuq il-television li bħat nkun irid nsegwihom. U l-lum għandi l-faċilità li jekk irid nara Kalamita, nista' nidħol online u nara, ġifieri kull programm televiżiv illum xi mod jew issib klipp partikolari li interessa tkun tara. Fil-fatt Robert, ħan nindisturbak ftit mill-klim tiegħek għaliex veru min jixtieq ukoll isegwina streamjat anke fuq xogħol jista' jidħol ukoll www.one.com.mt hemmhekk jara watch one allura jista' jsegwina wkoll fuq il-kompjuter tiegħu m'hemmx għal fejn ikollna set tat-television. Xi ħaġa interessanti wkoll li meta nagħmlu l-clips mużikali tagħna ġeneralment meta jkollna xi waħda li nkunu nridu niftaħru ftit biha għax tkun ħarġet ilna tajjeb. Ġeneralment Karlo il-mużiċist tagħna joħsib li japplowdja fuq YouTube. YouTube. U allura minn toġbu anki il-mużika li tindaq live fuq dan il-programm jista' wkoll jidħol fuq YouTube u jkun jista' isegwi dawn il-biċċiet mużikali meta jrid hemm x'għal fejn jkun qed isegwi Kalamita Rupert. Jew qed minn dawk in-nies, qed minn dawk in-nies li meta nkun naf jew nisma' b'xi ħaġa jew hemm xi ħaġa partikolari li tinteressani, insegwiha fuq l-internet. Illum li żżomm ruħek informat huwa faċli. Fi qabel rid bil-fors tistenna l-aħbarijiet ta' 8 ta' filgħaxija jew ta' 7 nofs fil-każ tal-One TV. Illum m'għadux il-każ, illum l-aħbarijiet tirċivihom mill-ewwel tista' segwi bniedem inżommru aġġornat ħafna, biss il-maġija tat-television ma tantx għandha fuq jekk għandi siha ċans li preferi naqra ktieb. Fil-fatt kellna kwotazzjoni aħna fil-programm tagħna, kollna parti kkwotati bi kwotazzjonijiet u xi ħadd insejt minn kien, però kellna kwotazzjoni partikolari tgħidlek it-television huwa mezz edukattiv ħafna li x'kull meta xi ħadd jixhelu jiena mmur fil-kamra l-oħra naqra. U għandu x'tafa ħafna mal-jiet li. Hija pjuttost verità, hija pjuttost verità. Ma naqqas xejn il-valur tat-television naħseb huwa mill-isbuħ invenzjonijiet moderni huwa il-fatt li minn ġo kamera, ġo studio u ximkien, tista' titħol fis-salott tan-nies u tkellimhom u biss ma tantx inħobb in-nies fis-salott tiegħi jiena allura naħseb naqra ktieb minn flok. Le, walla ħares kulħadd kien bħalek għaliex it-telespettaturi tagħna. Aħna nħeġġu għom li anki iżhom moħ Kalamita background tagħhom. Ma ngħidulhomx ovvjament li qed nofsu matwal ġifieri m'hemmx għal fejn jsegwu Kalamita l-ħin kollu. Però naf inti tagħmel il-ħasla tiegħek inti u jiġu tfal mill-iskola u tkun id-dar qegħdu background. Naħseb jiena dak is-sabiħ tal-mezz televiżiv li huwa ta' kumpanija għal ħafna nies. Pereżempju meta jkun hemm attività kbira jew xi biċċa informazzjoni kbira għaddejja fid-dinja bħal sfortunatament xi gwerra jew xi attività u nidħol online. Huwa mezz kif inżomm kumpanija li l-nifsi waqt li qed naħdem, jiġifieri mhux l-ewwel darba li nagħmel. Jiġifieri u naħseb ħafna nies isibu speċjalment forsi anzjani, speċjalment nies li jkollhom ħinijiet twal waħedhom id-dar, television huwa mezz ta' kif iżomm ta' kumpanija. It-teknoloġija komdu magħha Robert. Ħafna. U l-arti ma' t-teknoloġija tikkombina? L-arti u t-teknoloġija ma tistax tissaparhom. L-aqwa arti li dejjem ġiet prodotta ma' żmien, dejjem kienet tiddependi fuq l-aqwa teknoloġija li kienet teżisti. L-lum faċli nħarsu lej pittura, ngħidu għax dik pittura, imma wara dik il-pittura hemm ftit mill-aqwa teknoloġija ta' żmienha. L-użu ta' dik it-tila partikolari, l-użu ta' dik iż-żebba partikolari, kif waslu għal dik iż-żebba dik kienet teknoloġija ta' dak iż-żmien. L-artist li jinnega t-teknoloġija tal-lum qed jinnega parti kbira ta' xi qed jiġri fi żmienna. Illum it-teknoloġija iktar minn qatt qabel forsi saret ħafna iktar parti integra fil-ħajja ta' kulħadd. L-artist ma jistax jinjora. Ma taħsibx imma li sa ċertu punt it-teknoloġija llum il-ġurnata tieħu il-post tal-artist? Le, ma naħsibx. Naħseb jekk taqbad il-pinzell, il-pinzell huwa għodda teknoloġika. Xi ħadd ġietu f'moħħu li jaqbad basufiet ta' annimal, jorbotom ma' biċċanjama u jużhom biex juża ż-żeba, tista' tuża b'subajk iż-żeba, ma xi ħadd ġietu f'moħħu li. Il-pinzell żviluppa
il-pinsel maħax post l-artist, huwa l-artist li baqa' juża, l-istess ħaġa l-computer, l-istess ħaġa l-fotografija, l-istess ħaġa r-ritratti, l-istess ħaġa l-kamera, jekk titfa' li kamera f'idejja jien, hawnhekk hawn tliet kameramen ma nagħmilx kwart ta' xogħol tajjeb li kapaċi jagħmlu dawn in-nies, għaliex? Għax jien dik l-għodda dik it-teknoloġija ma nafx nuża. Teknoloġija ma tagħmilx kameramen. Neku, però jien għandi l-impressjoni wkoll illi natukas fi żmien ir-Rinaxximent il-bravura ta' artist kienet qisha tiġi kkalkulata minn kemm kien kapaċi dak li jipproduċi jkun veru, jkun jixbaħ ir-realtà. Illum il-ġurnata biex nagħmel xi ħaġa biex nagħmel portrait pereżempju li jkun jixbaħ lilek għandi kamera u faċilment noħodlok ritratt. U allura l-valur naħseb tal-artist dak li rid tinfiehem jiena. Qed nifhem il-punt tiegħek, imma bejn tuħu ritratt int tiegħi u nġibu jien naf wieħed mill-aqwa fotografers li qatt kien hawn iħodlu ritratt tuj. Aw fotografer Malta jiġu li żewġ fotografi ħbib tiegħi, ġew Smith u żewġ ġew Muscat pereżempju. Jekk ħajdulna jieħdu li ritratt huma, bil-garanzija li jagħmlu ritratt ħafna ħjar minn. Jiġifieri t-teknoloġija ħolqot forma oħra ta' arti. Naħseb iddistribwixxiet il-possibilità ta' ħafna iktar nies li jmissu mal-arti. Sewwa, interessanti di ħafna, ġveru, lum il-ġurnata kulħadd jisu donnu għandu kamra, kulħadd qed jesperimenta bil-kreattivitajiet tiegħu. U għandu jkun. Hekk għandu jkun. L-arti hija lingwaġġ. L-arti mhijiex għal ftit minn nies biex joħolqu xi ħaġa li huma biss jistgħu joħolquha, l-arti hija lingwaġġ. Iktar ma nies jitkellmu dan il-lingwaġġ, iktar ikollok nies li kapaċi jesprimu ruħhom aħjar. Kulħadd kapaċi jitkellem l-Ingliż, ma mhux kulħadd huwa Shakespeare. Hija l-istess ħaġa. Iktar ma jkun hawn nies li kapaċi jitkellmu l-Ingliż, iktar every now and then nistgħu noħolqu Shakespeare. Interessanti ħafna din għaliex qed tgħid li wkoll li kulħadd jista' jkun artist in his own way. Kulħadd huwa artist. Kulħadd huwa artist. Aħna meta nkunu tfal l-ewwel ħaġa li nagħmlu hija li nikkrew. L-att ta' kreazzjoni li inti taqbad xi ħaġa u tagħmilha xi ħaġa oħra, kulur u tħażżu, dak huwa l-arti, kulħadd huwa artist. Mhux kulħadd ikollu l-opportunità jiżviluppa u mhux kulħadd għandu talent li iwassala fl-istess livell. L-istess livell. Imma kulħadd huwa artist. Rupert, la tinsemmu sa tfulija minn fejn bdiet din il-ħajra tiegħek għall-arti, minn fejn kienu l-ewwel darba li missejt magħha inti? Dejjem kelli ġibda lejn l-arti, dejjem kelli ġibta lejn l-arti in ġenerali, kelli l-vantaġġ naħseb meta nħares lura. Li jiena missieri huwa Robi Ċefaj li kien ukoll ħafna nies jafuk bħala fuq tas-Song Festival sa 8-9 snin ilu. L-mu wkoll segretarju tal-Wafa tal-World Association of Festivals and Artists. Kien jaħdem id-Dipartiment tal-Kultura. Allora kien senior principal hemmhekk, allora ġejt espost ħafna għal exhibitions li forsi ħafna minnhom ħaduni minn arma vera xtaqt imur. Allora kelli l-vantaġġ li l-arti mmiss magħha minn meta kont tfal. U minn hemmhekk bdiet il-passjoni. M'għandi l-ħadd fil-familja li huwa artist sa fejn naf jien. Biss b'xi mod u oħra nara ħafna artisti fil-familja tiegħi wkoll, naħseb kollha għandna traċċi ta' kreattività. Kreattività. Allura jekk inti bdejt il-karriera tiegħek għaliex kont espost għalija, taħseb li importanti li t-tfal tal-lum aħna nesponhom ukoll għall-kultura anke minn età żgħira? Iva, u jien waħda mill-ikbar ġlidiet li kontinwant niġġiel dwarhom man-nies fid-dinja tal-arti li aħna hija tal-mistija li aħna għadna l-unika pajjiż fl-Ewropa li m'għandniex mużew tal-arti kontemporanja. Dal-aħħar mit sena li għandna arti f'dan il-pajjiż m'għandniex post fejn nistgħu neżebixxuh u nuru lil uliedna isma' l-arti f'pajjiżna dal-aħħar mit sena kien qed din. Naf in-nies li jaħdmu fil-Mużew tal-Arti, naf ix-xogħol kbir li jagħmlu. Sfortunatament l-ispazju użajr u ħafna mit sena ilu. U naħseb mod kif nistgħu nedukaw l-uliedna u billi konna post fejn nistgħu l-uliedna norwhom aħna artistikament. Aħna artistikament x'niprodu. Mhux mill-internet imma jmorru jarawha. Mhix l-istess. Le, mhix l-istess. Mhix l-istess. Stampa daqshekk. Tmur post. Tara stampa daqshekk u tara pittura fiha 3 metri quddiemek. Mhix l-istess, sensazzjoni kompletament differenti. Rupert, grazzi ħafna, għad fiċir ħafna nitkellem jekk, però ibqa' hemmhekk għaliex għandna parti oħra
tal-intervista miegħek sensiru nafu ħafna aħjar jiena qed nipjaċir ħafna nitkellem miegħek għaliex id-diskursata tieħu xejra differenti għaliex kull darba meta jkollna professjonisti differenti nieħdu il-perspettiva tagħhom dwar il-ħajja u naħseb din hija xi ħaġa veru interessanti f'Kalamita. Fuq il-linja issa għandna lil Jasmine Mizzi mill-Belt Valletta sabiex jgħaddilna r-rapport finanzjarju f'idejk Jasmine. Grazzi tal-li temnu fina, grazzi tal-li isseguna u s-samjaj fuq Sufan Reġandi l-artist Trooper ċifaj li konnet naraw kol il-promozzjoni tu skoprejt illi u fenu kol ta' sfin u ġvera Rupert, s-sfenti? Ma nisfinx palma jisfnu dawk. Għada mill-ikbar passjoniet li għandi u l-Argentine Tango. Hija passjoni kbira, skoprejta dal-axħar snin, ġifiri u sfortunatament mandi ċ-ċans u dal-axħar kont u s-imħabbat bl-arti tiegħi. U abbandonajtu ftit imma. Ma b'mod professjonali tieħu x'lezzjonijiet jew? Għamil żmien nassisti fil-lezzjonijiet, nassisti nagħtu l-lezzjonijiet jiġifieri u anke ġieli nsifer barra mmur courses u mmur postijiet fejn hemm komunitajiet kbar ta' tango Malta din nibla. Spanja forsi? Le, tango huwa xi ħaġa internazzjonali m'għadux jekk. Hemm komunità kbira l-Olanda, l-Ġermanja hemm komunità kbira qawwija wkoll, l-Ingilterra jaqbad ħafna wkoll, Franza hemm komunità kbira wkoll, sibu kważi mad-dinja kollha. Interessanti ħafna, Rupert. Jekk qed nitkellmu dwar l-arti tiegħek, iddeskrivilna ftit l-ambjent li taħdem fih, x'hemm bżonn ikun hemm f'dan ambjent biex inti tħossok komdu tagħmel l-arti tiegħek? Mela. Li niddiskrivi l-ambjent, x'ismu ġermen huwa kollox inċappas biż-żebba. L-iktar ħaġa li tolqot. Għandek studio apposta. Għandi studio apposta. Għandi post. Pratikament kollox kull mandi hemm ġewwa b'xi mod jieħor imċappax b'xi żebba mod b'xi kulur. Li jrid ikolli u l-kumdi tal-artisti ġifieri spazju fejn tista' taħdem, spazju fejn tista' tarma, x-xogħol tiegħek, spazju fejn tista' Spazju, full stop naħseb. Spazju. Hemmhekk fuq television tagħna diġà qed naraw xi biċċi tax-xogħol tiegħek, Rupert, forsi tispjegali. Iva, bħalissa għaddejja eżibizzjoni il-Palazz tal-Inkwiżitur, jisimha Ġmiel il-Ħrafa. Il-Birgu. Iva, il-Birgu. Li hija kollezzjoni ta' pitturi bbażati fuq ħrejjef Maltin. Meta nitkellmu fuq ħrejjef Maltin kulħadd għandna tendenza mmorru fuq affarijiet daqsxejn tradizzjonali. Din l-eżibizzjoni mhijiex tradizzjonali, għalkemm ibbażata fuq il-ħrejjef antiki Maltin hija huma xogħlijiet kontemporanji ħafna. Li għamilt bat l-ħrejjef użajthom biex niddiskrivi anke s-soċjetà llum mill-lat artistiku. Il-ħrejjef dawk li aħna pereżempju ta' Ġaħan li aħna mdorrijin bihom li kienu jgħidulna n-nannit. Pereżempju l-istejjer ta' Ġaħan, l-ġgantu l-iskarpan, hemm ħafna sejħ. Sfortunatament nafu ħafna iktar il-ħrejjef mhuwiex ta' pajjiżna bħal Snow White u bħal Beauty and the Beast, etc. Milli nafu l-ħrejjef ta' pajjiżna, ħrejjef ta' missierietna li huma tant parti sabiħa mill-kultura u mill-heritage storiku ta' pajjiżna. U interpretajthom mod kontemporanju. Xi ħaġa qed tfakkarni din l-esibizzjoni wkoll f'biċċa xogħol li kien għamel ħabib kbir tiegħi wkoll Ruben Zara. Illi kienet amalgamazzjoni ta' mużika kontemporanja mal-ħrejjef illustrati minn illustraturi differenti. Kombinazzjoni waqt li kont qed naħdem għal din l-exhibition skoprejt x'kienet jagħmel Ruben għall-aħħar ktieb li ħareġ f'kollaborazzjoni ma' Trevor Zara u ma' ħafna illustraturi oħra. U ħafna illustraturi oħra. Ma' Pier Portelli ma' Pier Portelli ftit mill-aqwa l-illustrators li għandna fil-pajjiż. Jiġifieri għamel proġett interessanti ħafna Ruben. U anka ftit mill-pitturi li għandi jien ibbażati fuq l-interpretazzjoni tiegħu tal-ħrafa. Jiġifieri ispirak ukoll. Żgur, l-ispirazzjoni qed tisibha minn kullum kien. Qed tiġri wara l-ispirazzjoni u qed tfittxa u anke minn artisti oħra u minn nies kontemporani li jkunu għamlu xogħol simili. Dan ir-ritratt, Rupert. Hawnhekk waħda mill-attivitajiet tat-tango tagħna, hawnhekk il-palazz. Liema wieħed inti qed tisfen. Fak fin-nofs qed. Sewwa, sewwa. Qegħdin il-palazz il-Naxxar. Din hija exhibition li kelli Chiesa degli Artisti, Piazza del Popolo Ruma. Waħda mill-ikbar exhibitions li żammejt, kelli xi 42 biċċa. Kienet f'Piazza del Popolo
Ruma, ġifieri kienet waħda mill-isbaħ esperjenzi. Per eżempju, din il-ħaġa li inti kollok knisja fejn tesib biex ix-xogħol tiegħek. Forsi nistgħu nieqfu ftit ħalli mbagħad nikkommentaw dwar dan ir-tratt aktar tard għaliex interessanti ħafna. Però il-fatt li inti qed tisbixxi l-arti ġo knisja hija kunċett naħseb li hawn Malta għadu ma daħalx. Le, Malta nużaw l-arti fil-knejjeż biex inwasslu l-messaġġ reliġjuż. Ruma hemm din il-knisja li hija ddedikata għall-artisti ilha li ġiet iddedikata għall-artisti mill-ħamsinijiet jekk minn Sersbal. U daw ilhom snin twal. Kull sena jkun hemm 11 artist jeżebixxi fil-post. Jeżebixxu arti jevitaw suġġetti kontroversjali imma arti ta' kull tip. Biex tirrispetta ovvjament natura tal-post li huwa knisja sagru. Naħseb iktar biex jirrispettaw biex jevitaw il-kontroversja għax meta titkellem ma' nies li jieħdu ħsieb il-post huma nies li għalkemm huma nies reliġjużi, fil-fatt id-direttur tal-post huwa direttur artistiku tal-Vatikan. Huma nies li l-arti jittrattaw tal-ħin li hija espressjoni artistika ta' bniedem. U tul is-sena jkun hemm 11 artist li jeżebixxi. Huwa proċess vera diffiċli biex jinexxi lek teżebixxi hemm għax. Xi trid tagħmel Rupert tgħid li ftit? Kumbinazzjoni nexxilni nagħmel kuntatt magħhom u mbagħad battilhom talbuni biex nibattilhom xogħlijiet tiegħi. Wara li battilhom idea ta' xogħlijiet tiegħi u literature dwar xogħli, eccetera, eccetera. Tajt qalbi li ħan isma' minn għandhom. Wara xi żiċċur irċevejt minn għandhom biex nagħmel e formal proposal. U għal li batt il-formal proposal għaddew xi siċċur oħra biex smajt minn għandhom li ħan tella l-eksperjenza. Ġifieri mhix daqshekk faċli. Le mhijiex. Biss kienet esperjenza interessanti ħafna u kienet waħda mill-ewwel okkażjonijiet f'ħajti li bdejt immiss ma' l-art internazzjonali u tik viżjoni ta' dinja artistika kompletament differenti. Fil-fatt Rupert qed nara lil Ġulja hawnhekk il-Ġulja Farrugia, grazzi ħafna talli ġiet tarana. Ġulja għadha kif ngħidit ukoll ktieb artistiku ħafna f'ħafna fotografija interessanti. Jiena nispera illi wkoll Ġulja konna l-opportunità li nitkellmu dwar dan il-ktieb aktar tard, però nawguralek ħafna Ġulja. Rupert, biex inkomplu ftit fuq iva forsi nistgħu nkomplu naraw anke r-ritratti ħalli nikkonkludu bir-ritratti. Tixtieq però inti li tara ħafna iktar arti integrata fil-ħajja tan-nies, Rupert, xi ħaġa? Iva, naħseb waħda mill-iktar affarijiet li qiegħed għandna nieqes dan il-pajjiż huwa li l-integraw l-arti fil-ħajja tal-pubbliku. Naħseb għadna wisq nesperjenzaw l-arti bħala xi ħaġa tal-knejjeż biss. U xi ħaġa isha maqtuha. U maqtuha. Hemm bżonn li naħdmu biex l-arti tkun parti integrali mill-ħajja ta' kulħadd. Dan ir-ritratt. Dak ir-ritratt ġibtu miegħi għax juri eżattament dak li tixtieq fil-ħajja mhux eżattament dak li tispiċċa tgħu tiegħi. Hemmhekk hemm żewġ affarijiet, dak jiena meta kont żgħir. Xtaqt minżhom xagħri u nitlef żaqqi, żaqqi żgħar mejta u tlift xagħri. Kollok ħadem bil-kontra. U trid taħdem dak li jkollok. Dak hemmhekk kelli ftit ta' snin naħseb ma nafx 4-5 snin. Kellek tfulija sabiħa Rupert meta tħares lura? Naħseb kelli tfulija bħal ta' kulħadd, kollok is-sabiħ, kollok l-ikra, ma nistax ingerger. Dan ir-ritratt waħda mill-isbaħ esperjenzi ta' ħajti. Kont tlajt ġimgħa holiday għand ħbib tal-familja li kellhom x'jaqsmu ma' ċirku Mojr Orfej u minn ġimgħa spiċċajt għamilt xarejn niġri ma' ċirku, għamilt kelli xi 16-il sena għamilt xarejn ngħixu naħdem ġo ċirku ta' Mojr Orfej u għadha esperjenza li għadni nġor mi jesallum. U għadha mill-ewel exhibitions li kelli fħajti di, kienet exhibition tal-arti, numru ta' studenti, l-Università ta' Malta hemmhekk fil-fatt. Dak iż-żmien kont għadek mhux full time? Le, dak iż-żmien kont għadni student. Isma' kurzita, illum illi l-passjoni tiegħek saret xogħol, allura kif tirrilassa? X'inhu l-passatemp tiegħek? Dik hija problema kbira għax ma tfadalli xejn. It-tango. It-tango, mhux qed ikolli ċans biżejjed għalih. Dan ir-ritratt? Waħda mill-ikbar passjoniet li kelli fit-tfulija kien il-futbol. Sfortunatament kelli inġeri daqsxejn kera meta kelli xi 17-il sena u kelli nieqaf. Imma hawnhekk qiegħed ma' Lelli Fabri, il-kbir Lelli Fabri kien coach tiegħi, dak kien bil-faxxa ġifieri. Dak issegwi fit-futbol? Insegwih huwa. U xikultant u nilab xi logħba futbol hemm mulaw regolari bejn il-bieb, imma saqajja ma dawnx ituni ġifieri. Ħaġa waħda l-interessatni dwarek meta inti ktibt li forsi naraw dan ir-ritratt mbagħad nistaqsi. Dan huwa Forini, dan huwa Monsinjur li huwa d-direttur artistiku tal-Vatikan kombinazzjoni. Bniedem interessanti immens huwa mużiċist kbir,
jiddariġi l-kort tal-Vatikan. U bis-saħħa tiegħu għamel ġurnata niġri fil-grounds tal-Vatikan impitter fil-ġonna. Tħobba l-Italja donnok marbut ħafna mal-Italja. Ma tistax tħobb l-arti mingħajr ma. Ma tħobb l-Italja. Tħobb l-Italja. Huma inevitabbli, hija imħabba li tikber iktar ma tħobb l-arti iktar tispiċċa tħobb l-Italja. Sewwa, kont se nsaqsik qabel għaliex xi ħaġa li interessatni ħafna meta aħna staqsejnik dwar il-biżat tiegħek. Jinsib taħħa tgħidli xi wirdina jew xi ġurdien jew mill-loli bħalma jgħidilna kulħadd, però inta tliet tibża mill-injoranza. Iva, naħseb l-ikbar żbalji fl-istorja tal-bniedem u l-iktar moħqrija li saret fuq il-bniedem u l-iktar krudeltajiet kbar li saru fuq in-nies kienu minħabba l-injoranza. Naħseb jekk forsi tinsama vaga u tinsama ma jekk noqogħdu naħsbu naħseb l-iktar il-fatt li ma nifhmux il-ħadd ieħor il-fatt li ma nifququx nipprovaw nifhmu. Mhux fis-sens ta' skola ġifieri li għedtejt? Hija wkoll, hija wkoll. L-iskola tgħinek tieqaf tisma'. L-iskola tgħinek titgħallem, l-iskola tgħinek taqra. L-iskola tgħinek taqra ideat u tisma' ideat ta' ħadd ieħor li mhux bil-fors għandek l-opportunità li taqa' magħhom. Jiena naqra kotba li ta' nies li qatt ma ltajt magħhom. L-injoranza hija perikoluża. Rupert, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek kien nippreżenta lek tifkira żgħira talli ġejt fil-programm tagħna dan iktieb tisir bil-aqal ma nafx jekk tsajjarx. Iva. Dan huwa inizjattiva sabiħ ħafna li qed nagħmlu flimkien ma' Anton Bidugel, dan iktieb huwa integrat ukoll fil-sessjonijiet li qed ukoll nagħmilhom mal-lezzjonijiet kull nhar ta' ġimgħa. Kull ġimgħa qed nagħmlu lezzjoni differenti u allura minflok ma jqogħod jikdbu riċetta it-telespettaturi tagħna jakkwistaw dan il-ktieb. Mbagħad sempliċiment kemm isegwu l-lezzjoni live fuq televisions tagħhom kull nhar ta' ġimgħa u għandhom il-proċess u l-metodu hawnhekk lest. Ġifieri nistiedna anke forsi tibda segwina, Strimjati minn fuq l-internet almenu mhux fit-television. Qatt isir insegwikom żgur. Prostet Rupert jiena inħeġġeġ ukoll it-telespettaturi tagħna li jinteressahom ukoll ix-xogħol ta' Rupert illi anki imorru fil-Palazz tal-Inkwiżituri l-Birgu għaliex bħalissa hemm għaddejja esibizzjoni tal-arti mill-isbaħ li fiha wkoll integrati elementi Maltin li jisimha ġimiel il-Rafa u allura importanti li aħna napprezzaw l-arti li hi tagħna magħmula mill-artisti tagħna u għalhekk nagħtuhom ukoll l-appoġġ tagħna kif intom tagħtu l-appoġġ il-programmi bħal Kalamita u ta' dan ukoll nirringrazzjakom. Minn hawn ftit ieħor se tingħaqad magħna wkoll Tania il-makeup artist li seturi diġa għamlet li jisu sempil żgħira. Seturi protesta tanning kif wieħed jista' wkoll jismar mhux neċessarjament bix-xemx u aktar tard ibqgħu hemm għax tinsiex li għandna ħajjiet dwar l-imħalfin Falcone u Borsellino. Illum is-sensi li ħajjiet hija partikolarment interessanti ftit riklami segu flimkien.